L-għażla ta' Smart City bħala il-lok li Malta tippreżenta biex tilqa' fiha l-Awtorità Ewropea tal-Mediċini kienet waħda maħsuba għal diversi raġunijiet. Għal dan is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista meta ta' iktar dettalji dwar in-nomina ta' Malta biex tilqa' din l-aġenzija. Aġenzija li jriduha 18 il-pajjiż ieħor Ewropew fosthom dawk kbar bħal Ġermanja u Franza. Aħna l-ewwel li speċi għażilna huwa Smart City. U l-iskop huwa li ħaġa għandek art iktar aċċessibbli viċin l-airport għax huma jeżiġu li ma jkollhomx ħafna travelling. De Battista qal ukoll li l-post mażulu mnebbaħ mill-fatt li jekk tinbena binja ġdida wieħed jaddatta għal ħtiġijiet u dan ikun jista' jsir b'ċertu ħeffa. L-Aġenzija Ewropea tal-Mediċina tinsab f'Londra u trid tirriloka minħabba Brexit bħala se jkollha tagħmel l-Awtorità Bankarja Ewropea. M'hemmx dubju li l-pajjiż li f'Novembru jirnexxielu jkun magħżul mill-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea se jgawdi b'diversi modi. Jekk tiġi dil-Aġenzija l-introjtu ekonomiku jkun kbir ħafna, ġifieri l-introjtu komplessivament iqarreb l-1000 miljun fis-sena. Il-professur Anthony Seracino Inglot li jmexxi l-Awtorità Maltija għall-Mediċini innota kif anke l-applikazzjoni nnifisha diġà tista' twassal għal ċertu kisbiet. Il-fatt li l-pajjiżi kollha qed iħarsu lej din l-applikazzjoni u jeżaminawha u jaraw x'fiha, il-fatt li qegħdin inżidu permezz ta' Dipartiment tal-Farmaċija tal-Università ta' Malta u anke tal-Fakultà tal-Mediċina in ġenerali, xjenzati ta' kalibru għoli, dan kollu jagħti kontribut u bekk iżjed ditti tal-mediċini jitħajru jirreġistraw il-mediċini tagħhom ġewwa l-pajjiż. M'hemmx dubju li din mhux se tkun battalja faċli, hekk kif għal kull ekonomija disa mitħaddim f'settur tal-ogħla livell huma opportunità mill-isbaħ. Però fi kliem is-Segretarju Parlamentari, il-prodott Malti jibqa' wieħed li jħabbata ma' kulħadd.